Illum se nagħtu ħarsa lejn xi kitbiet li jekk ma tkunx intis fis-suġġett, mhux lakemm tisma' dwarhom. Se nidħlu fil-fond tal-istorja medika ta' Malta. Se nsiru nafu lil Pawlu Kassar. Pawlu Kassar twilet iż-Żejtun fid-29 ta' Ġunju 1914. Huwa studja fil-Liċeo u fl-Università Rjali ta' Malta, fejn gradwa bħala tabib fl-1940. Waqt it-tieni gwerra dinjija ħadem qatih fost il-feruti, tant li jingħata rikonoxximent fil-Gazzetta tal-Gvern fl-1944. Bejn l-1943 u l-1945 huwa studja l-psikjatrija fl-Ingilterra. Dr. Kassar serva b'mod regolari bħala tabib u psikjatra fl-Isptar Monte Carmeli. Ikkontribwixxa fit-tagħlim tal-psikjatrija u l-mediċina forensika. Kien ukoll iħarreġ lil membri tal-Korp tal-Pulizija. Kassar kien membru ta' diversi akkademji u bordijiet. Min barra l-professjoni medika huwa ħadem bla qis biex iwassal l-istorja medika ta' Malta lil pubbliku. Ippubblika diversi kotba u artikli imma jibqa' magħruf għal biċċa xogħol kbira tiegħu, The Medical History of Malta, 1964. Kassar miet fil-15 ta' Jannar 2006. F'serata ta' kommemorazzjoni organizzata mill-Kunsill Lokali ta' Ħalbalzan u l-Assoċjazzjoni Medika ta' Malta f'April 2006, ġew Felice Paċ kien qal hekk. Lil Pawlu Kassar, in-natura tal-bniedem, suġġett bażiku komuni għall-filosofija u għar-reliġjon, kienet tinteressaħ ħafna. U fuq kollox kien jinteressaħ kif jaħdem moħħ il-bniedem. Dan l-interess qawwi biex jidħol fil-fond u jesplora moħħ il-bniedem kellu mbagħad aspett ieħor, ir-relazzjoni tal-bniedem mal-ħallieq. It-tabib Kassar kien pionier tal-istorja medika ta' Malta. Għamel riċerka estensiva fuq diversi aspetti tal-kura medika f'Malta. Fi żmienu dan kien qasam ta' riċerka li ftit li xejn kien għadu ntmess. Kien hemm nies li kitbu fuq l-aspetti tal-istorja tal-mediċina qabel Dr. Kassar. Dr. Kassar niftakru bħala teacher, kien jgħallimna s-psikjatrija, kien jgħallimna wkoll il-forensika. U waħda mill-affarijiet li dejjem kien jagħmel meta kien jagħtina l-lectures u fil-parti tat-tagħlim tiegħu kien li jinżeġ l-istorja tal-mediċina bil-argument illi wieħed jista' jkun jaf fejn aħna billi tkun taf x'qalu tqabilna. Li għamel Pawlu Kassar naħseb kien il-xogħol li ġabar ix-xogħol u tagħna korpus ta' letteratura fil-rigward fil-qasam tal-mediċina illi iservi għadu sallum iservi bħala bażi anke l-riċerka. Beda billi naħseb l-ewwel pubblikazzjoni li għamel fuq l-istorja tal-mediċina kien fuq attwalment l-istorja mentali, għandu kien hemm pamphlet ippubblikat fil-1950s. Imma l-iżjed xogħol li magħruf huwa The Medical History of Malta, li ġie ppubblikat fil-1964 mill-Wellcome Institute ta' Londra. U da hemmhekk ġabar l-informazzjoni li kellu. Da bażikament l-informazzjoni kienet ibbażata fuq l-arkivji tal-ordni partikolarment, għandu f'dal-ktieb section kbira hija review ta' x'kien fi żmien l-ordni, sar fi żmien l-ordni u sar fi minn aspett ta' medical management, il-public health u l-aspett legali tagħha, minn aspett ta' edukazzjoni u anke fuq aspetti ta' mart. Sintendi mbagħad fejn jidħol l-aspett tal-mart, pjuttost l-informazzjoni jiżjed tiġi konċentrata qisu minn-19th century quddiem fejn imbagħad kien hemm iżjed understanding ta' x'jiġib u x'tip ta' mart hemm. Għalda x-xogħol huwa jservi bħala bażi għal kull min irid jitlaq għal-riċerka. Malta għandha storja twila fejn jidħol il-qasam mediku. Nisimgħu għaliex. L-ewwel evidenza li nsibu tmur lura fil-żmien glaċjali. Fil-minar dalam hemm qadam tal-hippopotamus fejn juri li dan kien ibati minn artrite. Il-mart dejjem kien
magħna u mal-annimali li kienu jgħixu fil-reġun. Però l-ewwel evidenza li hemm fil-bniedem tiġi miż-żmien it-tempji. Hemm l-oqbra ta' fejn kienu jindifnu il-popolazzjoni ta' żmien it-tempji Malta, allura qed ngħidu bissa poco 4000 sena ilu. U hemmhekk mill-għadam li nstabu hemmhekk f'daw l-oqbra f'postijiet dwarji evidenza ta' Mart. Mart bħal ksur tal-Adam, sintendi l-evidenza tal-Mart li jkun hemm u evidenza fl-iskanetru. Għax ma jistax jittesti għaddem jew jkun hemm il-laħam ta' minn dak iż-żmien law. Però hemm evidenza ta' Mart li jaffettwa l-Adam. U sintendi mbagħad mat-tilja ta' żmien daw l-evidenzi iżjed jiżdiedu. Però dik evidenza arkeoloġika. Iżjed ma wieħed imbagħad imexxi iżjed issib evidenza storika miktuba, l-evidenza miktuba. Evidenza oħra arkeoloġika hija mill-qabar ta' fil-kompleks ta' St. Paul's Catacombs. Fuq il-ġebla tal-temmek hemm attwalment serja imnaqxin ta' strumenti tal-kirurġija. Daw l-ewwel deskrivihom Pawlu Kassar, fuq wieħed mill-artikli li kiteb Pawlu Kassar, I think back in the 60s jew early 70s. Malta produċiet diversi tobba u kirurgi ta' fama li dwarhom irriċerkaw kiteb Kassar. Pawlu Kassar kiteb fuq qatt sostanzjali, qatt mhux ħażin ta' tobba kirurġi Maltin u kultant anki barranin illi b'xi mod kienu involuti ma' pajjiżna ma' Malta, ma ninsewx. L-Ordni ta' San Ġwan kien ordni militari u ospedalier u funzjoni importanti tal-ordni kienet appuntu l-qasam tal-isptar. Kif jaf kulħadd meta ġew Malta bnew l-isptar fil-Birgu, meta l-ordni mar il-belt naturalment bnew is-Sagra Infermerija, dik li llum il-binja impressjonanti ħafna Rumana dar il-Mediterran tal-konferenzi. Jekk wieħed għandu jsemmi fost l-iktar tobba kirurġi importanti illi għamel riċerka dwarhom Pawlu Kassar, bla dubju għandek il-xi ħadd bħalma kien Grima, Michelangelo Grima. Michelangelo Grima kien kirurgu li għex Malta f'nofs is-seklu 18, għamel riċerka, Grima ippubblika, Grima studja barra, għandna xogħlijiet tiegħu pubblikati kemm barra minn Malta kif ukoll f'pajjiżna, kellu wkoll esperjenza fil-kirurġija on the field, jiġifieri Grima kien wieħed minn dawk illi kien jopera matul il-gwerra ta' 7 snin fl-Ewropa, waħda mill-gwerer li kellek f'nofs is-seklu 18 fl-Ewropa. Jiġifieri ma tix titkellmu fuq xi ħadd illi għad biss Malta jara forsi l-pazjenti li kien hawn u kien bniedem b'esperjenza miftuħa sewwa u pubblika kif qed ngħidu eċċetera. Kellek oħrajn kważi kontemporanju ta' Grima kellek it-tabib De Marco, Giuseppe De Marco, tabib ieħor illi studja barra, ieħor illi ippubblika xogħlijiet kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Fil-Biblioteka Nazzjonali tagħna l-Belt għandna kollezzjoni ta' manuskritti illi kienu ta' De Marco, dawn parti minnhom għall-inqas ġew studjati u ċertament hemm ħafna iktar materjal li wieħed għandu fejn jimraħ, fejn jistudja. Jekk wieħed kellu jersaq iktar viċin tagħna mbagħad għandek fost l-oħrajn it-tabib Temistokle Zammit. Ser Temi Zammit kien tabib primarjament imma kien ukoll kif jaf kulħadd bniedem ta' ħafna talenti. Kien tabib, kien arkeologu, kien kitib tal-Malti. Jiġifieri Temi Zammit ta' kontribut f'diversi oqsma, kien l-ewwel direttur tal-Mużew Nazzjonali meta l-mużew ħareġ mill-biblioteka u twaqqaf bħala entità għalija, imma mill-lat mediku l-istess jiġifieri Pawlu Kassar tagħna studi, tagħna riċerka, tagħna pubblikazzjonijiet dwar Temi Zammit, il-kontribut tiegħu b'mod partikolari, mhux biss, imma b'mod partikolari fejn jidħol il-qasam tal-bruċellosi. L-iskoperta, is-soluzzjoni, ħanajdu bdejna mexxin lejn is-soluzzjoni tad-deneriqiet, dik il-marda li kienet tant tħalli vittmi f'Malta f'seklu 19 l-ewwel nofs tas-seklu 20. Kassar ippubblika diversi artikli, kotba u studji. Fihom ikopri firxa tas-sew estensiva ta' aspetti li huma marbutin mal-wirt mediku Malti. Kassar bħal ħafna riċerkaturi oħrajn ippubblika numru ta' studji osra, numru ta' studji iktar speċjalizzati li jkopru aspetti iktar fid-dettall fejn tidħol l-aspett mediku, kull aspett mediku
li rigwarda il-Gżejjer Maltin. Per eżempju, wieħed mill-lokalitajiet illi uża it-tabib Kassar għal-pubblikazzjoni tiegħu, speċjalment tal-bidu, kienet dik li kienet magħrufa kellha t-titlu ta' St. Luke's Hospital Gazette. Jiġifieri dana kien periodiku li kien joħroġ appuntu mill-Isptar Salluqa, dak iż-żmien kien l-Isptar Nazzjonali, ħansejħulu hekk ta' Malta. Kienet pubblikazzjoni li kien ikollha numru ta' studji speċjalizzati fiha ta' natura daqsxejn ta' stoffa. U Pawlu Kassar diversi drabi ippubblika f'dan il-perjodiku studji speċjalizzati dwar oqsma differenti fejn tidħol il-medika. Ippubblika affarijiet oħrajn, jiġifieri pereżempju, ktieb li mhux direttament għandu x'jaqsam mal-aspett mediku ma kontribut importanti wkoll Malta and the USA. Huwa jekk mhux l-uniku wieħed mill-ftit pubblikazzjonijiet illi jidħol fir-relazzjoni bejn Malta appuntu u l-Istati Uniti tal-Amerika fl-ewwel snin li qed ngħidu fi żmien meta l-Istati Uniti appuntu kienu kisbu l-indipendenza tagħhom wara l-gwerra mal-Ingliżi u allura għandek issa dan nazzjon ġdid, dan nazzjon żagħżugħ u għandek allura Kassar jidħol speċjalment fil-bidu meta l-ordni għandu bżonn l-għajnuna, l-ordni għandu bżonn wasal fl-aħħar tiegħu u għandek allura jippruvaw jaraw x'jistgħu jinnegozjaw mal-Istati Uniti. Pubblikazzjoni oħrajn hux għandek l-istudju li ppubblika pereżempju fuq il-bini tal-Kastellanija li għadu jeżisti sallum, illum huwa il-Ministeru tas-Saħħa fit-Triq il-Merkanti il-Belt, fi żmien l-ordni dak kien il-Qorti tal-Istat, il-Gran Corte della Castellanija. Pawlu Kassar jidħol fid-dettall jagħti l-istorja kemm fi żmien meta l-bini kienu użat bħala qorti, għad hemm il-ħabsijiet, għad hemm iċ-ċelel fis-sotterran tiegħu, iktar u iktar meta għandek l-aspett mediku, jiġifieri meta l-Kastellanija daħal fih l-element mediku. Għandek pereżempju il-laboratorju li kien juża hemm iżammit hemmhekk fil-ħidma tiegħu kontra l-bruċellożi. Pubblikazzjoni oħra importanti wkoll hija x-xogħol tiegħu dwar is-Sagra Infermerija. Jiġifieri għandek l-isptar tal-ordni fil-belt illi dam jiffunzjona ta' sptar. Kemm damu l-ordni f'Malta, xi żmien wara wkoll. L-istorja ta' dan il-bini majestus, l-istorja ta' dan l-isptar impressjonanti, mhux biss mill-lat arkitettoniku, imma mill-lat ta' servizz, mill-lat ta' struttura, mill-lat ta' min seta' jieħu l-kura tiegħu hemmhekk, kienu kavallieri, kienu Maltin, saħansitra skjavi, kienu jiġu kkurati hemmhekk. Studju speċjalizzat sewwa appuntu fuq dan l-isptar, forsi fost l-iktar isptarijiet famużi fl-istorja li qatt kellna fil-Gżejjer Maltin. Permezz tax-xogħol professjonali tiegħu kif ukoll bil-pubblikazzjonijiet, Kassar kien magħruf internazzjonalment. Xogħol illi ħareġ wara l-mewt ta' Kassar li huwa importanti huwa pubblikazzjoni ħarġuha żewġ riċerkaturi fil-fatt, Mary Sammutalja Ferro u Dr. Charles Bonaventura, illi dal-ktieb jagħti biografija ta' Pawlu Kassar imma jagħti wkoll importanti bibliografija, jiġifieri lista estensiva, lista dettaljata tal-materjal kollu illi Pawlu Kassar ippubblika matul il-karriera twila ta' riċerka tiegħu. U allura hemm il-kodba mniżlin, hemm l-istudji pubblikati f'ġurnali barranin, f'ġurnali Maltin, tassew timpressjonak. Jiġifieri meta tara l-list tirrealizza dan il-bniedem x'kontribut tassew qawwita fil-qasam tal-istorja medika. Wara snin twal ta' riċerka, fis-sena 1964, it-tabib Kassar ippubblika l-ikbar xogħol tiegħu li ġib l-isem Medical History of Malta. Dan ġie ppubblikat minn istituzzjoni ferm prestiġjuża fl-Ingilterra, Wellcome Institute for the History of Medicine. Il-monument ewlieni ta' Pawlu Kassar jibqa' Medical History of Malta. Dan huwa ktieb li kien ippubblikat barra minn Malta, kien ippubblikat Londra mill-Wellcome Historical Foundation li hija waħda mill-iktar istituzzjonijiet prestiġjużi fejn tidħol il-mediċina. Huwa ktieb massiv, m'għandek fuq 400 paġna, ikopri l-istorja medika Maltija mill-preistorja, mill-evidenza, mill-ftit evidenza li għandna mill-preistorja, jibqa' dej prattikament sa żmien meta ħareġ, jiġifieri dan ħareġ f'nofs is-sittinijiet u allura għandek dan il-perjodu
twil dan il-perjodu ta' eluf ta' snin ħanajdu hekk, illi fih Kassar mingħajr ma jidħol, mingħajr ma jispeċjalizza, inti ma tistax toħroġ pubblikazzjoni bħal dik u tispeċjalizza f'qasam partikolari u fuq suġġett partikolari, imma f'dawk il-mijiet ta' paġni jatina stampa importanti, jatina stampa ċara, jatina stampa illi wieħed jista' jsegwiha b'mod tajjeb ħafna ta' kif evolva l-sitwazzjoni medika, r-realtà medika, it-tobba, ir-riċerka li kienet issir, l-isptarijiet li kellek Malta, l-epidemiji li kellek f'Malta, il-mart komuni, l-attentati ta' fejqan, l-iżviluppi fil-mediċina f'Malta, xi ħaġa li ċertament ma kenniex bħali jiena ngħid illi dak ta' Kassar huwa mhux biss landmark fejn tidħol l-istorja medika ta' Malta, imma huwa landmark fejn jidħol ir-riċerka veru kodba riċerkati b'mod tajjeb ħanajdu hekk fil-perjodu modern Malti. Jiġifieri nofs is-sittinijiet għandek dal-ktieb illi qiegħed juri t-triq ta' kif għandha tkun ir-riċerka. Allura huwa annotat, għandek in-notamenti, għandek ir-referenzi, huwa ktieb magħmul fil-veru sens tal-kelma b'mod riċerkat kif wieħed jistenna. Il-qasam mediku huwa dinamiku u jinbidel minn ġurnata l-oħra. Allura din ir-riċerka tibqa' valida? L-istorja tal-mediċina dejjem hija valida. Sfortunatament illum l-istudenti tant għandhom xi jitgħallmu illi forsi ma nagħtuhomx background biżżejjed ta' mhix ġara fil-passat, kif x'inhuma l-passi tal-mediċina biex waslitna fejn waslitna. Però importanti biex nżommna f'postna, nżomm it-tobba tal-lum f'posthom biex jifhmu kif ġejna għal dik l-informazzjoni u kif ġejna għal knowledge li għandna llum. Ġifieri għadha relevanti għax ħafna drabi hemm ċans illi wieħed jagħmel l-iżbalji tal-passat. Pereżempju, jekk nieħdu l-aspett tal-public health reaction għal COVID, wieħed isib li din reaction kienet pressappoco l-istess bħalma kienet meta kien hemm l-influenza epidemic tan-1919. U l-istess prinċipji għadhom japplikaw, meta wieħed speċjalment isib xi ħaġa li ma tantx jaf fuqha, l-aħjar li jagħmel huwa li jħares lejn l-istorja u kif in-nies attwalment irreaġixxew u kkontrollaw dik il-marda. Fil-ktieb tiegħu Kassar jitkellem fuq aspetti differenti. Nisimgħu xi eżempji. Il-ktieb jitratta għandu mixja matul iż-żminijiet. Ġifieri joħodna matul iż-żminijiet, jibda mill-preistorja, jibda jħares lejn il-preistorja, u għedrit japprezza li Pawlu Kassar kiteb fuq il-preistorja qabel ma kienu saru l-iskavi nstabu l-għadam u studi fuq l-għadam ta' żmien il-preistorja. U jibqa' sejjer sal-19th century, ġifieri sas-seklu 19. Però barra minn hekk imbagħad jieħu oqsma differenti, jieħu oqsma pereżempju fuq l-edukazzjoni, kif imxiet l-istorja fil-qasam tal-edukazzjoni medika, fuq il-regolamenti tal-public health. L-istess, jimxi fuq idur għandu chapter fuq kif imxiet l-istorja tal-public health. Għandu fuq il-mart differenti, l-istorja tal-kolera Malta, l-istorja tal-smallpox, tal-ġidri. U aspetti oħra, l-bruċellosi. Daw kollha mbagħad jintratta bihom chapters differenti. Allura, wieħed għal dak li qed jagħmel riċerka fl-istorja, l-ħajja hija sempliċi għax mhux narrattiva sħiħa mill-bidu sal-aħħar, però għandek ukoll daw is-subsections b'chapters differenti li jagħmlu l-ħajja ħafna żjed faċli għal min ikun irid jirriċerka. Il-ktieb ta' Kassar ġie tradott lejn il-Malti minn Godwin Ellul. Dan huwa magħruf għal bosta traduzzjonijiet li għamel fuq oqsma varji. Jiena dejjem qistu bħala xogħol importanti u dejjem kont nara wkoll li dan il-ktieb m'għandux jibqa' fil-verżjoni Ingliża imma għandu jifforma parti mill-letteratura Maltija wkoll. U għaldaqstant kont mħeġġeġ biex inkun nista' neqleb dan il-ktieb. Biex titraduċi xogħol bħal dan trid ħafna ħin u dedikazzjoni. Tul it-triq
se tiltaqa' ma' sfidi varji. L-sfidi f'dan ix-xogħol kienu konsiderevoli ħan nagħmlu hekk. L-ewwel nett it-tul tiegħu. Hemmhekk għandna ktieb ta' 700 paġna u numru ta' referenzi li waslu għal 2400. Apparti t-terminoloġija li xi kultant konna nħabtu wiċċna magħha, kellna wkoll l-isfida tal-indiċi u kif ukoll tal-footnotes illi riedu jikkombaċaw mat-test illi jiena kont qlib tal-Malti. Jiġifieri kull sentenza li kien hemm u kien hemm footnote riedet taqbel preċiżament mal-ktieb oriġinali. U f'dak ir-rigward aħna dejjem ħsibna illi għandu jkun kemm jista' jkun l-istess bħalma meta kien ħareġ fl-1965. Il-ktieb oriġinali ta' Kassar illum sar rari. X'relevanza għandu llum? Il-ktieb jibqa' validu l-ewwel nett minħabba l-fatt illi għandek kollezzjonisti illi kellhom il-verżjoni Ingliża u li allura ħafna minnhom ikunu jixtiequ wkoll li kollhom il-verżjoni Maltija biex ikollhom iż-żewġ verżjonijiet. Barra mill-fatt illi meta kien ħareġ f'dik is-sena tal-65 ma tantx kien hawn ħafna kopji jiġru fl-idej. U għaldaqstant kien huwa għadu pjuttost ktieb skars. Għall-inqas jiena tajt l-opportunità lil dawk illi ma kellhomx kopja tiegħu biex ikunu jistgħu ikollhom għall-inqas kopja tal-verżjoni Maltija. Huwa ta' importanza kbira li f'kull qasam issir riċerka estensiva li twassal għal diversi studji u pubblikazzjonijiet. Huwa importanti li permezz ta' dawn ir-ritratti storiċi dawk li ġejjin warajna ikunu jafu minn fejn ġejjin.